Fil-bidu tas-sena 2002 il-Pulizija Maltija f'koordinazzjoni mal-Pulizija Taljana bdiet tinvestiga każ ta' konfoffa biex jiddaħħlu 5 pakketti droga, 4 kili kokaina u kilo marijuana mill-Olanda għal Malta b'waqfa fi Sqallija. Il-persuni li kienu l-moħħ wara dan il-pjan kienu qed jiskontaw sentenzi ta' priġunerija fil-ħabs ta' Kordin. Id-droga inxtrat mill-Olanda f'April tal-2002. Meta l-Maltin li xtrawha waslu f'Katania bdew ikunu segwiti mill-Pulizija Taljana. Id-droga kienet ħallit moħbija għal xi żmien. Xahar wara żewġ Maltin telgħu Katania biex iniżlu droga lejn pajjiżna, iżda kienu interċettati mill-Pulizija Taljana u arrestati. Sena wara fl-2003, iż-żewġ Maltin kienu kundannati 50 xahar priġunerija kull wieħed mill-Qorti ta' Katania, sentenza li tnejn li huma skontaw. L-affarijiet iżda mxew għal kollox bil-kontra fil-konfront ta' 19 il-Malti li allegatament kienu involuti huma wkoll minn pajjiżna f'din il-konfoffa. Kollha kemm huma kienu tqedu taħt akkuża f'Novembru tas-sena 2002. Iżda minn dakinhar sal-lum wara 9 snin, il-ġuri tagħhom baqa' ma beda qatt. Fil-fatt dan huwa l-aktar ġuri li ilu jistenna biex jibda. Sal-lum għadha ma ngħatat ebda data ta' meta huwa ppjanat li jingħata bidu għal dan il-ġuri.